Il-kirurgu Albert Fenek li naqat mal-Vitalis Global Healthcare biex imexxi sptar tal-kardjoloġija bħala parti mill-proġett ġdid fil-qasam tas-saħħa iddiskuta l-ħatra ġdida tiegħu mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Il-Professur Fenek li huwa deputat nazzjonalista għal dan ma' The Malta Independent. Mistoqsi mill-gazzetta qal li huwa ovvju li tkellem ma' Simon Busuttil fil-waqt li nnota li kien il-konsorzju privat li avviċinah u qabeż fuq l-opportunità. Il-ħatra ta' Fenek bħala parti minn dan il-proġett waslet ukoll għal dibattitu politiku li hu qal li ma jistax jifhem. Il-proġett kollu spiċċa fil-kontroversja politika sa mill-bidu tiegħu għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien negattiv dwaru bħalma kien dwar numru ta' investimenti kbar oħra. Il-proġett tħabbar f'Marzu li għadda u l-Gvern għamilha ċara mill-ewwel li minn barra skola medika ta' livell li f'Għawdex bi sħubija ma' Barts kellu lan li jagħti ħajja ġdida l-Isptar San Luqa, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u Kering Grek. Iżda kien għadu lanqas biss intażel il-konsorzju biex imexxi l-proġett li Busuttil ma kienx diġà negattiv dwar dan kollu. Xi ħaġa li baqa' jagħmel sal-aħħar jiem meta flaqa mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija qal li hemm dalma sħiħa dwar dan il-proġett. Again, għal darb'oħra għaw dalma sħiħa, nuqqas ta' informazzjoni sħiħa. Iżda il-membri tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija li kienet jitkellem magħhom Busuttil ukoll kienu konsultati ferm tant li fl-20 ta' Novembru fi stqarrija konġunta mal-Ministeru tas-Saħħa ntqal li hemm qbil dwar it-triq il-qudiem.